Il-firda fil-Partit Nazzjonalista li Bernard Grech jipprova jgħid li m'hemmx għadha b'mod ċar. Din id-darba ħarġet minn fomm il-kandidat nazzjonalista Joe Giglio. Dan meta kien fuq ir-radju tal-Knisja is-Sibt filgħodu hekk kif il-preżentatur Andrew Azzoppardi staqsih għaliex il-Partit Nazzjonalista jinsab fl-ar żmien tiegħu. U hawnhekk Joe Giglio kien skjetta l-aħħar u semma l-pubblikazzjoni ta' stħarriġ wara l-ieħor li fihom Bernard Grech naqqas fil-fiduċja. Għaliex qiegħed fl-arżmin tiegħu il-Partit Nazzjonalista? Għaliex qiegħed fl-arżmin tiegħu il-Partit Nazzjonalista l-istatistika titkellem waħedha, is-sitwazzjoni titkellem waħedha. F'din l-intervista l-avukat Giglio ħareġ l-adab tiegħu hekk kif minn żmien għal żmien ikun hemm attakki fil-konfront tiegħu. Dan hekk kif Joe Giglio huwa taxkil għall-establishment nazzjonalista, hekk kif ħireġ fuq żewġ distretti l-aktar nazzjonalisti u l-aktar għall-qalb l-establishment nazzjonalista. Fost dawn hemm id-9 distrett li fuq u ħireġ id-deputat nazzjonalista Jason Azzoppardi. F'dan id-distrett hemm ġlied u pika kbira bejn il-kandidati u t-taqtija bejn l-avukati Jason Azzoppardi u Joe Giglio ġabet iżjed firda f'dan id-distrett. L-attakki fuq l-avukat Giglio ikunu mejjuna minn ta' Repubblika u Manuel Delija. Dan tal-aħħar sejjaħ il-kandidatura ta' Joe Giglio bħala dnub. Barra lil Jason Azzoppardi, l-avukat Giglio jaffettwa wkoll lil Carol Aquilina. Intant fid-dibattitu fuq l-istazzjon tar-radju tal-Knisja kien hemm il-membru parlamentari Laburista Jonathan Attard li nnota il-kuntrast bejn il-Gvern u l-Oppożizzjoni. Il-messaġġ li wassal il-partit fil-Gvern huwa dan li maħniex perfetti għaltru minn hekk, però nies jafu li aħna kapaċi nieħdu d-deċiżjonijiet u kapaċi nsibu soluzzjonijiet. U anke tara fuq dawk li huma issues illi nies ħasbuhom fl-aħħar mill-aħħar isemmu issues partikolari, l-ambjent u diversi setturi oħrajn. Però mbagħad fl-aħħar mill-aħħar xorta jemnu li l-Partit Laburista mill-Gvern jista' jsolvihom dawn is-sitwazzjoni.